Shirley Al Omar ta' 44 sena mill-Mosta inżammet arrestata wara li flimkien ma' bina ta' 12 sena allegatament serqu minn diversi djar bil-maġġoranza tal-vittmi kienu anzjani. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Lajdin Zammit qalet li fit-23 ta' Ġunju u fit-2 ta' Lulju saru żewġ serqiet fid-djar fil-Mosta u San Pawl il-Baħar. Intqal ukoll li fl-Assa tal-Mosta daħlu diversi rapporti li allegatament l-om u bina bdew jittalbu għal flus u sakemm l-anzjani jitlu ġewwa għalihom kienu jsibu l-affarijiet neqsin. Fil-qorti il-mara qalet kif bħalissa mhux taħdem u wieġbet mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrija. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest iżda din ma ġietx milquha mill-qorti u l-mara tinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Hija kienet akkużata wkoll li wettqet dawn ir-reati waqt il-perjodu operattiv ta' żewġ sentenzi oħra u bekk kisret il-kundizzjoni ma tagħmilx reati ieħor f'dan iż-żmien. Fi stqarrija il-Pulizija qalet li b'dan il-każ fil-qorti ġew solvuti sensiela ta' serqiet fil-Mosta u San Pawl il-Baħar. Raġel li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara li allegatament inqabad jitraffika droga. Il-prosekuzzjoni qalet li l-pulizija ġiet informata li fħal qormi kien hemm kaxxa mimlija bid-droga. L-uffiċjali ħadu droga u poġġew waħda falsa biex jaqbdu l-moħħ wara dan il-każ. Jumej wara, uffiċjal mit-taqsima ta' kontra droga għadda l-kaxxa lill-akkużat. Il-pulizija segwit lill-imputat u arrestatu fil-Gżira fejn kienet isuq karozza mingħajr polza tal-assigurazzjoni. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll kif waqt li kien arrestat terza persuna bdiet iċċempel fuq il-mowbajl tal-akkużat u dan wassal biex inqabad l-allegat moħħ wara traffikar. Ir-raġel wieġeb ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u l-qorti imponiet diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 350 euro u garanzija personali ta' 7,000 euro. Is-sentenza se tingħata aktar tard dan ix-xahar. Portugiż ta' 52 sena li jgħixaw Malta inżamm arrestat wara li allegatament ikkaġuna ġrieħi ħfief fuq mara u kiser ordni ta' protezzjoni fil-konfront tagħha waqt li jinsab fuq probation. Fil-qorti il-prosekuzzjoni qalet li l-mara rrappurtat li l-akkużat daħal fid-dar tagħha minn fuq bejt u sabitu ġewwa. L-akkużat qal li kien ilu jgħix mal-mara xarej u d-difiża qalet li kien hemm relazzjoni bejn l-akkużat u l-vittma. Sudaniż ta' 18 sena intbagħat 6 xhur ħabs wara li ammetta li vjaġġa passaport fals. Fil-qorti intqal kif il-ġimgħa siefer minn Malta Ruma passaport fals Taljan.